Il-familja ta' Daniel Holmes, raġel minn Wales li f'Malta qiegħed jiskonta sentenza ta' 10 snin ħabs dwar każ ta' droga, kellha ddura sit GoFundMe biex tiġbor mal 65,000 euro. Dan biex iħallas multa u spejjeż legali. Holmes fl-2004 kien ġie jgħix Malta insab ħati bit-traffikar ta' kannabis f'każ li kien ġibed l-attenzjoni ta' ħafna. Dan peress li sar l-argument li d-droga kienet biss għall-użu tiegħu u li kien ikabbar il-pjanti għaliex ma rridx ikollu x'jaqsam ma' traffikanti ta' droga. Hemm min jiddeskrivi s-sentenza tiegħu bħala waħda fejn saret inġustizzja. Iżda s-sentenza tiegħu kienet ikkonfermata anke fi stadju ta' appell f'sentenzi studjati u dettaljati. Holmes inqabad mill-pulizija fl-2006 kien iżżewweġ u kellu tifla tul il-5 snin li jagħmel barra mill-ħabs jistenna li l-każ tiegħu ikun konkluż. Biex fl-2011 intbagħat 10 snin ħabs u kien immultat 23,000 euro. Fuq GoFundMe fejn jinġabru l-flus ingħad il-każ bidel ukoll il-ħajja ta' familtu. Martu kellha tmur lura Renju Unit ma' binthom għaliex f'Malta ma setgħetx tgħix. Filwaqt li f'Malta Holmes qatt irid iħallas multa ta' 23,000 euro u 40,000 euro fi spejjeż ta' qrati u avukati. Dan fl-istess ħin li jipprova jieħu l-każ tiegħu fi qrati Ewropej.